Skont il-programm uffiċjali kien maħsub li kellha tibda tiltaqa' man-nies fil-11 ta' filgħodu fil-Banga Ġureta l-Belt Victoria. Iżda dawn il-laqat bdew bejn Sema u Wilma daqs nofsija qabel, hekk kif fuq il-vapur tal-GoZo Channel, il-President tar-Repubblika Mary Louise Coley Lopreka spiċċat bin-nies imdawrin magħha. Dlong qamet bil-wifqa biex għamlitha iktar faċli għal dawk li ridu jiltaqgħu magħha. Kif kien ilu skeda tal-diversijiem, fl-ewwel jum fil-kariga l-President Coley Lopreka żaret il-Gżira Awċija. Xi ħaġa li niżlet tajjeb kif għexieren irħewla lejn il-Banka Ġuretali biex isellmula. ħadna pjaċir bija. ħadna pjaċiru li ftakret fina wkoll. Nirringrazzawha taż-żjara. Turi li għandha qalb kbira u taħdem mal-poplu kollu. Ferħanin ħafna għandna l-onur li l-President ġiet iżżurna għawdex. Marawhom li ħafna. Naħseb dik il-kelma, marawhom li. Mara tal-poplu kollu. Taħdem ħafna, enerġetika. Għax ħadmet ħafna għal-fqir. U ngħidu la grazzi tax-xogħol li għamlet inna. Għawenet ħafna l-nies fqar. Nirringrazzjawha tal-ħedma tagħha fil-partit u ġifieri mal-tempu mhux dejjem kienet taqsam lejn Għawdex biex tagħmlilna l-laqat. Il-President qalet li Għawdex u l-Awċin huma l-qalba ħafna. Tkellmet dwar id-diversità tal-Gżira Awċija u saħqet li mill-Presidenza se tkun qed tagħti vuċi lill-Awċin. Il-President temmet tajt li Għawdex għandu potenzjal f'dak li huwa turiżmu reliġjuż u esprimit ix-xewqa li jkun hemm iktar promozzjoni ta' dan. Min-naħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo preżenta ikona tal-fidda tal-Madonna ta' Pinu. Iktar tard il-President Coley Lopreka żaret iċ-ċemiterji tax-Xewkija u l-qala fejn selmet il-memorja tal-Presidenti Censu Tabone u Anton Buttigieg.